Fis-sajf, fil-qalba tal-Forti Sant'Irmu, għaddaq kontemporanju ta' Zambit, laqda Inizjamed ittella l-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta. It-tim tagħna ltaqa' ma' Jean Paul Borch, l-amministratur ta' Inizjamed, sabiex jaqsam magħna xi riflessjonijiet dwar dan il-festival. Il-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta beda fl-2006. Dak iż-żmien kienet inizjattiva ta' Maria Gregganado u Adrian Grima u prattikament beda bħala spazju għal poeti differenti ħafna minnhom mill-letteraturi żgħar biex jiltaqgħu flimkien u jitraduċu lil xulxin u għalhekk jiddakru minn xulxin u jiddialogaw bejniethom. Bħala Mediterran, il-Mediterran għalina huwa l-ispazju li fih niltaqgħu mal-festival jilqa' fiħdanu poeti li jmorru lil il-Mediterran saħansitra sa kontinenti bħal Sud Amerika. Il-festival prattikament huwa ċelebrazzjoni ta' ġimgħa sħiħa. Matul il-ġimgħa jkollna intervisti, niltaqgħu flimkien, il-famuż palk ħieles fejn kulħadd jista' jiltaqa' mal-awturi u anke jaqra xi xogħlijiet tiegħu u anke jsiru kollaborazzjonijiet ma' qdiet oħra, pereżempju s-sena l-oħra kollaborajna ma' Ħela u l-proġett tagħhom raħal il-letteratura. L-iljieli tal-festival l-aħħar jumejn prattikament huwa qari ta' poeżija, traduzzjoni ta' poeżija, mużika u films. Huwa wkoll mod kif aħna nissoċjalizzaw flimkien niddialogaw u huwa mod kif nieħdu pjaċir flimkien taħt sema Mediterranja bil-letteratura fl-isfond tagħna. L-ewwel l-awturi ma jintażlux wara sejħa pubblika imma permezz ta' invit minna l-organizzaturi. Il-festival huwa tlaqqih ta' awturi, allura ovvjament l-awturi jridu jkunu lesti li jaħdmu f'tim u jaħdmu u jiddialogaw ma' awturi oħra. Ovvjament l-iktar ħaġa importanti għalina meta qed nissiednu awturi hija l-kwalità tax-xogħol tagħhom. Dik mhijiex negozjabbli u dak dejjem naraw li jkun tal-ogħla livell. Fil-fatt jiġu ħafna magħna nissiednu ħafna awturi li rebħu premji letterarji differenti. Bħala profili pereżempju kellna l-awturi bħal Abdul Razak Gurnah li dis-sena rebaħ il-Premju Nobel tal-Letteratura u awturi oħra bħal ngħidu aħna Gajat Al-Madun li s-sena l-oħra kien fostna li huwa Palestinjan Sirjan u kellu poeżija li kienet fost l-aktar tradotta fil-Ġermanja, drammaturgi bħal Inwa Elims u anke awturi bħal Hisham Matal li rebaħ il-Premju Pulitzer. Dawn ħafna minnhom ukoll li kunu imsemmija għal-ġlieda tagħhom għad-drittijiet umani, pereżempju għadni kif semmejt il-Hisham Matal, dan huwa persuna li kiteb ħafna minħabba li missieru sparixxa fi żmien ir-reġim ta' Gaddafi. Inizjament prattikament ma tiddejjaq xejn li tistieden awturi li jkollhom x'jaqsmu ma' drittijiet umani u jaffrontaw ċertu inġustizzi. Dan il-festival naħseb jagħti esperjenza unika lil pubbliku. Naħseb jagħti lok li l-letteratura tiġi tinex b'mod differenti għax aħna forsi nimmaġinaw li l-letteratura hija xi ħaġa fuq karta biss, mentri hekk qed nagħtuha l-ħajja qed naraw l-awturi tagħna jaqraw xi tfisser għalihom u huwa wkoll dialogu bejn persuni differenti minn kulturi differenti li anke permezz ta' traduzzjoni nistgħu nifhmu l xulxin ħafna ħjar.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.